In-notar Ian Castaldi Paris rebaħ il-ġlieda kontra l-avukat Rachel Tuwa fl-elezzjoni każwali fuq it-8 distrett wara riżenja ta' Chris Cardona minn membru parlamentari u rebaħ bi ftit anqas minn 1000 vot. Fiċ-ċentru tal-att tal-voti fin-Naxxar kienet evidenti relazzjoni mhux daqstant tajba bejn iż-żewġ kontestanti li lanqas biss selmu lil xulxin. Sinifikanti wkoll il-fatt li Ian Castaldi Paris iddawwar immedjatament mill-aġenti tiegħu fosthom il-fotografu uffiċjali tal-mexxej Laburista, sinjal ċar tal-appoġġ li Castaldi Paris kellu mit-tmexxija ta' Roberta Bela. Mis-sosi minn Net News fit-tmiem l-elezzjoni każwali, Ian Castaldi Paris ħarab milli jwieġeb jekk jinkwetaħx il-fatt li l-Prim Ministru Laburista Roberta Bela qed jieħu l-pariri tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat. Inti parti mill-Grupp Parlamentari Laburista, tinkwetaħ li Dr. Bela qed jieħu l-pariri minn Dr. Muscat? Le, ħana jgħidlek għala, ħaxa kon nistenna domanda iktar leġġera l-ewwel darba staqsini dina. Dan minkejja li l-aħħar titlu miksub minn Muscat fil-karriera politika tiegħu kien it-titlu tal-korrott tas-sena mill-OCCRP, netwerk ta' ġurnalisti internazzjonali li tesponi l-kriminalità u l-korruzzjoni. Barra minn hekk ma ħassux komdu lanqas iwieġeb jekk Chris Cardona għandu xi kompli fil-kariga ta' deputat mexxej Laburista, kariga li żamm minkejja li riżenja minn membru parlamentari Laburista b'sinjal ċar ta' sfida lil mexxej Roberta Bela. Sebni għandu jibqa' deputat mexxej tal-Partit Laburista. Ifimni dika mhix id-deċiżjoni li nara jiena. Ian Castaldi Paris mhux ġdid fil-politika Maltija, dan hekk kif sa 6 snin ilu u kien sindku nazzjonalista fil-lokalità ta' Ħallija u minkejja li llum imdawwar bl-aġenti tal-Partit Laburista kulħadd jiftakar il-passat tiegħu. Ħbib tiegħi, kemm jingburi li jiena nazzjonalist, kemm jingburi li nifforma parti mill-Partit Nazzjonalista u kemm jingburi li warajja għand il-Prim Ministru kap tal-Partit Gvern ta' Malta. F'dan id-diskors waqt Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista u kien maqdar ukoll il-kunċett ta' moviment, buzzword li kienu ħobb juża Joseph Muscat b'referenza għal Partit Laburista. Għandna storja sabiħa immens. Aħna ma hemmx għalfejn issejħu dak il-partit li niġġeddu jew dak il-partit ta' xi moviment ġdid ta' staġun ġdid. Aħna partit li jekk inħarsu fil-passat tagħna għandna biex verament inkunu kburin, għandna biex niftaħru. Fl-2009 Ian Castaldi Paris kien ikkontesta l-kariga ta' President tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista, elezzjoni interna li ma kienx rebaħ. U fl-2017 ikkontesta l-elezzjoni ġenerali fisem il-Partit Laburista fejn ġab 232 vot fl-ewwel att. Ian Castaldi Paris ħal ġurament tal-ħatra bħala membru parlamentari fis-seduta tal-4 wara nofsinhar.